Aktar minn 800 student qed igawdu minn klassijiet ta' reviżjoni b'xejn għas-sessjonijiet ta' Settembru tal-O Levels. Dawn il-klassijiet qed isiru għad-disa' sena konsekuttiva f'inizjattiva bl-aħlas mill-Jobs Plus taħt il-proġett tal-Youth Guarantee iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea. F'disa' snin gawdew aktar minn 5,000 student. Il-proġett joffri lezzjonijiet fis-suġġetti tal-bioloġija, l-Ingliż, il-Malti, il-Matematika u l-Fiżika. Il-lezzjonijiet bdew mit-tnejn 25 tal-Lulju u se jibqgħu għadejn fuq medda ta' 5 ġimgħat f'erba' ċentri madwar Malta u ċentru ieħor f'Għawdex. L-istudenti setgħu jagħżlu li jieħdu klassijiet f'massimu ta' 3 suġġetti, inkluż wieħed ta' xjenza. Wet mill-istudenti tkellem dwar il-benefiċċji li qed jieħu minn dawn il-klassijiet bl-aħlas. Mela revision class qed jagħmluna ħafna, mat-attenzjoni individwali li hija importanti ħafna għalija, u li qed nużaw il-pass papers li qed huma nafxej. Waqt żjara f'waħda mill-klassijiet fejn qed isiru lezzjonijiet, il-Ministru għall-Edukazzjoni u ż-żgħażagħ, Clifton Grima, qal li din l-inizjattiva tħeġġeġ lil l-istudenti biex ma jaqtawx qalbhom u jibqgħu qadejn bil-vjaġġ edukattiv tagħhom. Daw iż-żgħażagħ għandhom l-opportunità li jingħataw lezzjonijiet b'xejn li jistgħu jsiru kemm b'mod fiżiku fiċ-ċentri madwar Malta u Għawdex jew inkella online permezz tal-għalliema li għandhom il-warrant tal-għalliema li qegħdin jagħtu propju. It-taħriġ li huwa neċessarju sabiex wieħed jikseb marki importanti li jgħinu f'dak li huwa l-iżvilupp sħiħ tal-istudenti tagħna u allura l-istess studenti jkun qed jilħaq il-potenzjal sħiħ tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fundi Ewropej Chris Bonnet qal li għal dan il-proġett ġew investiti aktar minn 1,400,000 euro mill-Fond Soċjali Ewropew. Ċifra importanti li l-gvern ħajkompli investi anke bil-programm il-ġodd għalxiex għax nemlu l-itfal tagħna u ż-żgħażagħ tagħna għandhom jingħataw l-għodda kollha biex jirnexxew se nibqgħu nagħmlu hekk fis-snin li ġejjin. L-istudenti li qed jattendu dawn il-klassijiet bl-aħlas ikollhom aċċess għal filmati u testijiet tat-tagħlim online u jingħataw ukoll karti tal-eżamijiet passati b'xejn.